Wara li segwejna dak is-servizz ta' proġetti sbieħ u investimenti fil-Kottonera, fl-istudju nilqa' il-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Sivelli responsabbli wkoll mir-reġenerazzjoni fil-Kottonera nilqak magħna fl-istudju hawnhekk ta' One News. Nsellimlek. L-ewwel nett illum il-Prim Ministru seta' jsegwi numri ta' proġetti u xogħlijiet li qed isiru. Nisimgħu ħafna dwar ir-reġenerazzjoni fil-Kottonera u l-investimenti brabta magħha, però eżattament dawn l-investimenti x'inhuma eżatt? Dan huwa iva investiment f'komunità, investiment fil-poplu tal-Kottonera, imma wkoll huwa investiment fin-nies li jiġu iżuru il-Kottonera u jitpaxxew bir-riġenerazzjoni bi proġetti li tul dawn l-aħħar snin il-Kottonera qiegħda tgawdi. Nsemmi pereżempju u kif fakkar il-Prim Ministru llum f'bosta proġetti minn proġetti ambjentali, proġetti infrastrutturali, proġettu soċjali li żorna wkoll iċ-ċentru tal-anzjani ta' matul il-jum fejn qegħdin inżommu l-anzjani tagħna fil-komunità attivi, proġetti edukattivi, proġetti soċjali u dak huwa r-riġenerazzjoni tal-Kottonera li kuljum qegħdin naraw il-Kottonera tinbidel għall-aħjar, il-Kottonera tkompli issebbaħ it-toroq Maltin u għawċin ġawra fil-din il-gżira Maltija. Listen, anka kif rajna fil-filmat u kif setaw segwu anke il-telespettaturi fuq il-post rajna pereżempju is-sindki u l-kunsilliera. Eżattament l-involviment tal-kunsilli lokali f'dak kollu li qed isir fil-Kottonera x'inhuwa? Il-kunsill lokali, is-sindki u l-kunsilliera kienu involuti sa minn qabel ma rajna dan it-twetti tal-pjan ta' reġenerazzjoni, propju kienu involuti fil-pjan tal-reġenerazzjoni u s-sindki u l-kunsill lokali tal-Kottonera flimkien mal-Fondazzjoni Kottonera mmaxxija minn Joe Mizzi jaħdmu jitfit sabiex jaraw it-twettiq ta' dan ir-reġenerazzjoni, sabiex jikkoordinaw għaliex min aħjar mill-kunsill lokali jafu l-irkejjen, jafu l-komunitajiet tagħna bl-aqwa mod. U iva il-kunsilli lokali ikomplu jwasslu il-bżonnijiet tal-lokalitajiet fil-Kottonera, ikomplu jwasslu il-bżonnijiet tal-residenti. Għaliex min fl-aħħar mill-aħħar ikawdi minn daw il-proġetti tant tajbin u sbieħ fil-Kottonera jekk mhux ir-residenti nfushom il-Maltin u l-Awċin. Investiment għal daqstant fil-poplu kollu.